Din il-ġimgħa f'ġurnata waħda biss inġabru miljun kontenetur ta' xorb fil-magni tal-BCRS madwar Malta u Għawdex. Dan ifisser li ntlaħaq rekord ta' kemm inġabru fl-ixken f'ġurnata mindu l-Iskema Nazzjonali tar-Rifużjoni tal-Fliexken tax-xorb bdiet titħaddem f'Novembru tal-2022. Meta wieħed jagħmel il-kalkoli dan il-miljun depożitu fisser rifużjoni ta' 100,000 euro. Ħabbret dan il-kumpanija BCRS fuq Facebook fejn irringrazzjat lill-konsumaturi li l-ħwienet tal-beħ bl-imnut, stabbilimenti tal-catering u waqdiet mhux governattivi li qed jipparteċipaw b'mod attiv f'din l-iskema ta' rifużjoni tad-depożitu u li qegħdin jgħinu biex Malta tibqa' aktar nadifa. Ta' min ifakkar kif sena waħda biss il-BCRS ġabret 204 miljun kontenetur ta' xorb jew 79% tal-kontenituri ta' xorb li jintużaw darba biss fiċ-ċirkolazzjoni. Il-kontenituri miġburin kienu ntbagħtu lill-operatur approvat biex jiġu riċiklati b'mod effettiv u bekk inkisbet rata ta' riċiklaġġ ta' 72%. Sa dan it-tant il-kumpanija qalet li tinsab grata għat-tim tal-ħaddiema tal-BCRS li grazzi għall-isforzi bla waqfin tagħhom fl-implementazzjoni tal-miżuri ta' titjib kontinwu din il-mira tal-miljun kontenetur ta' xorb setet tintlaħaq. Saħet li flimkien għamlu impatt sinifikanti u jħarsu l-qudiem li jaħdmu id fit man-nies biex ikomplu jtejbu u jwasslu l-aħjar riżultati possibbli dan dejjem għal futur aktar nadif u sostenibbli għal Malta.